L-aħħar jiem reġgħu kienu jiem ta' taqlib u tensjoni fil-Partit Nazzjonalista, bit-tarif li kellu One News issa ikkonfermat f'midja oħra. Il-ġurnalist esperjenza Noel Grima kiteb f'Di Malta Independent li dan kien riżultat ta' stħarriġ tal-opinjoni pubblika f'żewġ gazzetti li tnejn sabu li l-Prim Ministru Joseph Muscat għadu ferm iktar fdat minn Simon Busuttil u li l-Partit Nazzjonalista jinsab wara l-Partit Laburista fl-istħarriġ. Ġimgħa ta' tħassib intern, iddeskrivija Noel Grima. Dak ta' Noel Grima jsegwi artikli ta' analiżi oħra, fosthom fl-istess gazzetta minn Simon Merċieqa, wieħed mill-awturi ta' rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista, li qal li bil-mod kif qed jitmexxa l-Partit Nazzjonalista iddestinat għal telf oħra. Iktar ma kemm l-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista jpoġġu lil Simon Busuttil bħala il-mexxej uniku, il-popolarità tiegħu donna iktar tmajna, kiteb Noel Grima. Għalkemm żied, biex inkunu ġusti, Dr. Busuttil qiegħed jipprova jippromovi sens ta' tmexxija kollettiva. Però stqarr li jew il-grupp ma ħallix il-marka tiegħu jew inkella kollettivament ma jiswewx ħafna. Kienu l-Malta Today u The Malta Independent ta' żewġ tieħdu tilu li ppubblikaw stħarriġ tal-opinjoni pubblika li wrew kif Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista baqgħu ma qabdu xart mal-elettorat. Għalkemm pubblikament il-Partit Nazzjonalista reaġixxa billi prova jnaqqas l-importanza tal-istħarriġ, internament ma naqsux l-attakki. Attakki li issa qed ikunu konfermati f'mezzi tax-xandir differenti.